Opinjonisti ewlenin jitkellmu dwar id-differenza li teżisti fil-kontabilità politika bejn il-mexxej Laburista Joseph Muscat u l-kap nazzjonalista Lorenz Gonzi. Differenza li fi kliemhom hija waħda netta u issa qed tidher b'mod ovvju. L-editur tal-gazzetta It-Torċa Alex Farrugia qal li t-talba tal-mexxej Laburista Joseph Muscat għal responsabbiltà politika kienet deċiżjoni għaqlija. Dik tal-bira naħseb li kienet deċiżjoni għaqlija li tibgħat sinjal lill-poplu tagħna, sinjal ta' tama li jista' jkollu tmexxija differenti minn dik li għandu llum. Tmexxija li baqal u b'serenità wkoll tara li kulħadd, kull membru tagħha irid iġor responsabilità ta' dak li jgħid u dak li jagħmel. U naħseb li dan huwa sinjal ta' tama għall-poplu tagħna li hemm triq oħra differenti għall-pajjiż minn dak li ras issa. Dan b'differenza minn Lorenz Gonzi li f'ħafna mumenti tul din il-leġislatura ma ġabx ruħu ta' mexxej. Ma ninsewx li s'issa kellna amministrazzjoni fejn il-Prim Ministru minflok aġixxa ta' mexxej u talab il-min wetta affarijiet li ma kienux fl-interess pubbliku biex iwarra biex iġar responsabilità tiegħu. Il-Prim Ministru minflok daħal huwa għalihom prova jkun iċ-ċirinew tagħhom iġorrelhom is-salib tagħhom b'detriment ovvjament tal-poplu Malti. U naħseb li din il-politika għajjiet lin-nies u nies trid politika differenti. U naħseb li b'dak li jagħmel Joseph Muscat dan is-sinjal qed itieħ b'mod ċar ħafna. Joe Mikallef Safraġ, ġurnalista għal snin twal u professur fil-qasam tal-etika fil-medja, qal li d-deċiżjoni li ħal mexxej Laburista turi s-serjetà tiegħu. Issa dak li ġara, wieħed jara s-serjetà ta' Joseph Muscat. Bil-banda l-oħra jara l-irġulija minnaħħa ta' Angelo Farrugia. Di tikkontrasta ħafna. Tikkontrasta ħafna. Ma dak li rajna minn ħaddieħor illi jinsab mhux jaħkem fuq il-partit, jikkontrolla il-partit, imexxi il-partit, imma ħaddieħor huwa maħkum u kontrollat. Jgħid ukoll li din l-attitudni ta' Joseph Muscat turi differenza bejn iż-żewġ partiti politiċi. Minn dan episodju ħareġ minn fuq il-Partit Laburista li wara serjetà u jemmen fil-kontabilità ta' kulħadd. U mhux induru fuq xi żgħir xi watchman li mar jagħmel tojlet u ma sabaħx fuq il-post u nresquh u ħadd ieħor jibqa' għaddej ħelu.